lejt it-tajjeb. Kristu qam u kien kapaċi jneħħi l-blata tal-qabar li fih kien mitfun. Seta għadda minn ġol blata bħalma għadda minn bibien magħluqa. Imma neħħija għalik u għalija biex jurina li hu jista' jneħħilna kull blata li qed timblukkana milli nkunu bħalu, liberi bħalu. Ħallih u għatih ċans ineħħilek il-blatt ta' ħajtek. Nuqqas ta' kontroll, il-bruda, l-ejra, il-mibeda, il-nuqqas ta' mħabba, il-rabja, il-qtih il-qalb, il-fidi dajfa, paroli żejjed, il-nuqqas ta' fedelta lejn martek żewġek. Iva, dak kollu li lilek qed ibedek milli tkun bħalu. Ser tħallih biex bħalu tqum u tinfetaħ għall-paċi, tirrispetta, tkun altruista, tikber fil-ġenerożità, fil-ħniena, fil-lejaltà u fil-fedeltà. Leħ u lejn l-oħrajn. Mu lejn Ġesu. Int li qomt u għarrabt il-blata tal-qabar għalija. Ejni biex kull jum inkun aħjar minn jum ta' qabel. Grazzi mu lejn Ġesu. Lejt it-tajjeb mill-ġdejt u l-paċi miegħek.